Dan il-programm qed jittella bl-għajnuna ta' Exotic, Kalluż Garden Center, Ħsieb Stampat, Elegance by Karen, Pane e Peccati u Pizza Hut. Intminent huwa produzzjoni imtella mill-istudenti tat-tielet sena tal-Baċċelarat fil-Midja fl-Istitut tal-Arti Kreattiva fih dan l-Emcast. Nsemmilkom u merħba l-programm Int min Int bit-tema Id-dinja diġitali għal din is-sensiela. Il-programm ħaniftħuh illum bi niffukaw fuq il-kultura tal-memes. Fil-programm ħanitkellmu wkoll ma' uħud minn nies li jikkrejaw dawn il-memes kif ukoll jagħmlu il-flus, il-profitt minn fuq din il-kultura. Ma dawn il-kreaturi ħajgħaddu wkoll grupp ta' kontestanti illi se jippruvaw jikkrejaw meme bil-potenzjal illi minna jagħmlu l-profitt, jagħmlu l-flus. Però tafu l-imkien l-ewwel meme u kemm ilu illi sar naraw flimkien. Memes, fattur importanti fil-kultura tal-internet illum. Ma importax li ma pjattaforma tuża fil-ġurnata tiegħek. Twitter, Instagram, Facebook, Reddit u anke YouTube ser issib meme relevanti għal ħajja ta' kuljum, eventi kurrenti jew interessi speċifiċi. Imma il-memes minn fejn ġew. Biex nifhmu aħjar, ħanieħdukom lura fil-passat fejn l-użu tal-email chains kien prevalenti. L-ewwel meme li gwadanjat il-popolarità kienet id-Dancing Baby. Din kienet trender ta' 3D ta' tarbija id-dur u tisfen. Din il-meme kienet imxerda permezz tal-email chains, siti privati, pubbliċi u forums tal-internet. Din kienet l-ewwel meme li marret virali. Imma x'ġara wara dan? Dancing Baby saret popolari fid-disajnijiet. Imma wara dan kien hemm nuqqas ta' memes ġodda minħabba il-fatt li l-computers kienu inqas aċċessibbli mill-lum. Fis-sena 2005, il-memes sabu ħajja ġdida grazzi għal siti bħal YouTube u siti oħra ibbażati fuq ritratti u video. Grazzi għal dawn is-siti, memes kellhom pjattaforma ġdida fejn jinxterdu. Il-bidu tas-sena 2000, memes saru parti mill-ħajja ta' kuljum, għal kull min juża l-internet. Advice Animals kienu l-aktar forma ta' memes popolari. Dawn ġew kreati u sabu l-popolarità fis-sena 2006 u rnexxielhom jieħdu id-dinja tal-memes f'idejhom. Wara dawn ġew kreati ir-Rage Comics. Dawn saru popolari fis-sena 2009 u ġew imxerdin sas-sena 2012, fejn grazzi ta' dawn ir-Rage Comics tinkrea narrattiva li ħafna nies jisibuha relatibbli għalihom. Illum il-ġurnata il-memes inbidlu. Grazzi għal pjattaformi bħal TikTok u Instagram, memes ibbażati fuq video saru ħafna aktar popolari. Anke l-awdjo waħdu qed jiġi intużat għal memes. Dan għax ħafna nies jaqbdu l-istess awdjo li ġie mxteret mill-memes ta' kreaturi oħra u jitfgħu viżwal li joġob lilhom fuq dan l-awdjo. U bekk jinkrea ħafna memes mill-istess awdjo. Is-suġġett tal-memes huwa wieħed interessanti, speċjalment meta tidħol fl-użu tagħhom. Ħafna drabi ninxterdu l-memes għall-użu komiku ma' sħabna. Iżda kulħadd għandu l-preferenzi tiegħu. Hawn min iħobb ir-relatibilità, memes li jirreferu għal ħajja ta' kuljum u hawn nies li jħobbu memes li ma jagħmlux sens u huma vera astratti mill-ħajja ta' kuljum. Fil-programm tal-lum ħanesploraw il-proċess tal-kreazzjoni tal-memes, ix-xerda tagħhom u kif xi ħadd jista' jimmonetizza dan il-proċess u jagħmel il-qlieħ minn fuq dan il-proċess. Hemmhekk rajna ħarsa storika lejn il-ħolqien tal-memes u propju magħna fl-istudju għandna persuna li toħloq tikkrea dawn il-memes. Jack Fountain, insellimlek u merħba għal-programm Inti min Inti. Jack, kemm ilek toħloq il-memes fuq il-pjattaformi speċjalment tas-social media, l-medja soċjali? Ara, minn naħa tiegħi nista' ngħid m'għandix eżatt
fej, imma nista' ngħid meta kont xi 14-15 meta kont żgħir kont għadni sekondarja. U għandek żmien illum? 23 illum. Ġifieri lek mhux ħażin. Ejja, 8 snin ċaġa. Imma spjega li ftit il-proċess ta' kif toħloq mim u mim x'inhi. Mela, ħanibda bit-tieni waħda. Mela, mim prattikament kif naraħ jien personali xi ħaġa fej biex titħaq xi ħaġa xi ċajta jista' jkun bejn sħabek jew bejn kulħadd f'pajjiż jew xi raħal jew hekk ta'. Issa minn hemmhekk nista' ngħid kif nagħmilhom mhux id-l-ewwel. Yes, kif tagħmilhom? Ara, jew nsib xi ritratt partikolari li ġieli nitħaq jew xi ħaġa pereżempju naf xi ħadd parkja fuq xi double line jew hekk. U nivvinta xi ħaġa minn hemmhekk, xi ħaġa li tani l-ispirazzjoni minnha. U isu tħares lejk u tajti di tajba l-mim, pereżempju. Eżatt. All right. Ġifieri x'in qed tmur biex toħloq mim? X'ispirak eżatt? Ġifieri x'karatteristiċi tfittex f'ritratt jew f'xena biex iġġielek toħloq mim? Ara, ħafna minnhom f'moħħi jkunu xi ħaġa vera tkun xi ħaġa bla sens ħafna drabi ngħidlek. Tin eżempju ħankun nafu. Ara, wieħed mill-memes li kont għamilt ilha issa. Pratikament kienet karozza u literalment dak il-ġurnata niftakar issa kien il-bira. Kont qed insuq ta' sliema u ma kontx tinsib parking xejn. U l-karozza kif kienet f'din ir-ritratt, literalment parkjatu ma' stairs. Ta' ħaddieħor il-karozza. Eżatt, ta' xattieħor. U ħadd ritratt minn fuq xi Google jew hekk, sejt issa fejn eżatt. U hekk għamilta, hekk. Kont ktibt POV, I found parking in Sliema. U ħloqta hekk, isu mix-xejn. Eżatt. Issa, x'inhet toħloq dal-memes? Xi waslek biex tagħmel memes li jkunu kreattivi? Jiġifieri dak li jkun jgħid l-istradi kemm sabiħa. Jew kif kemm laqtitni pereżempju. Onestament, naħseb ħafna minna tiġi xi ħaġa li inti tinduna li inti tħossa wkoll, pereżempju dik ta' parking ta' Sliema, naħseb kulħadd tħossa jekk qed inissuqu hemmhekk u xejn ma jkollhom. Xi ħaġa hekk u it's a relatable thing. Hemm xi meme partikolari li tixtieq taqsam magħna forsi? Apparti tal-karozza li semmi. Fem, diġà semmejta di. Ħanibqgħu fuq di ta' ma għandi ħafna ma fl-istessin biex naħseb fuq waħda eżatt. Grazzi hemmhekk Jack Fountain. Issa ħanaddu għal parti illi jmiss illi fija ħanaraw kif xi ħadd jista' jaċċessa il-livelli jmiss għal meta jiġi biex jagħmel dawn il-memes, kif ukoll individwu jista' jagħmel il-flus, jagħmel liħ minn fuq dal-proċess tant interessanti. Narawkom dal-waqt. Kontu tafu li permezz tal-memes ċertu nies jaqlu lejxin billi joħolqu kontenut tal-memes kuljum. Imma kif jagħmlu l-flus minn dawn il-memes biss? Dawn in-nies jibdew jitfu memes fuq paġni tal-midja soċjali popolari sabiex jirċievu segwaċċi għal paġni tal-memes tagħhom. Meta jirċievu biżżejjed segwaċi, huma jkunu jistgħu jibdew il-proċess tal-monetizzazzjoni. Qed titħajjar tikkrea kontenut tal-memes tiegħek? Ħammorru għalli jmiss. Fost pjattaformi tal-monetizzazzjoni bħal YouTube, Facebook, TikTok u X, formalment nafuh bħala Twitter, hemm żewġ metodi ta' kif taqlaq il-flus mill-memes. L-ewwel metodu huwa dak li jgħidulu ad revenue. YouTube, Facebook, TikTok u X jagħmlu użu tal-ads fuq is-siti tagħhom fejn kumpaniji jistgħu jitfu l-ads fuq il-kontenut tiegħek sabiex min jara il-memes tiegħek ikollu l-ads minn dawn il-kumpaniji kbar. Eżempju ieħor fuq YouTube u TikTok, ta' kemm il-views tikseb fuq il-kontenut tal-memes tiegħek, inti se taqla il-flus jiddependi fuq kemm il-persuni rawh u kemm damu jaraw il-memes tiegħek. Is-sit TikTok sar sit prominenti għal kontenut tal-memes. Miljuni ta' nies kuljum imorru fuq TikTok fejn nies jistgħu jitfgħu il-memes tagħhom fuq il-pjattaforma sabiex juru il-kontenut tal-memes tagħhom lil udjenzi oħra. U fuq TikTok hija eħfef biex tirċivi segwaċi minn fuq il-memes tiegħek. Għax maġġorità tan-nies jaraw xeba tipi ta' memes differenti fuq TikTok kuljum. Fim xi ħaġa minn dan id-diskors kollu, għad fadlilna aktar affarijiet ngħidulkom. It-tieni metodu, Fiverr,
Patreon u Buy Me a Coffee huma pjattaformi fejn in-nies iħallsuk fix-xahar ġo forma ta' subscription biex jaraw aktar kontenut tal-memes tiegħek jew biex juru support lejn xogħolok. Dawn is-siti jgħinu l-individwu sabiex joffri servizzi oħra madwar il-kontenut tal-memes tiegħu. Issa, kull ma jifdal huwa li tkun dejjem konsistenti b'xogħolok u dejjem aġġornat trends ġodda. U kull ma jibqa' huwa li tibqa' taħdem, għatih u timbotta u toħloq ideat ġodda. Imma dejjem tkun attent ħabba trends ġodda għax dawk huma importanti għax iħollu u jorbtu kollox. Infakkarkom li nissegwu l-programm Int min Int u s-sanna magħna mistieden ieħor illi ħajitkellem dwar il-fatt illi il-memes mhumiex sempliċi daqskemm jidhru u hemm ħafna fatturi illi jidħlu fil-proċess tal-ħolqien ta' dawn il-memes. Allura issa nilqa' magħna l-ewwel Mizzi, kreatur tal-memes u li fil-passat għadda il-proċess tal-monetizzazzjoni, ġifieri tagħmel il-profitt minnhom. Infatti jagħmel il-qlieħ fil-fatt minn fuq dal-ħolqien tal-memes tiegħek. L-onet Owen isellimlek u grazzi tal-li ingħaqadt magħna l-programm. Thank you. Int min int, mela, daqsxejn sfond. Kemm kellek żmien x'inħloqt l-ewwel meme? Jiena bdejt meta kelli 15. U llum għandek? Illum għandi 20 illum. Bdejt meta kelli 15 u bdejt għax kelli ħafna passion għal video editing. U kont nixtieq nibda nagħmel xi tip ta' video editing fuq daw il-memes li kienu kont nieħod nara. U minn hemmhekk bdejt nagħmel daw jisom silly memes fuq li tfaħħom fuq YouTube u qatt ma kienet xi ħaġa l-profit. Ittar kienet xi ħaġa l-passion. Għal-gost. Għal-gost, għal-nitgħallem fl-istess ħin. U Minn hemmhekk bdejt. Minn hemmhekk bdejt. Dejjem tista' tagħmel il-flus minn kull meme li toħloq? Le. Hemm memes li huma ċajt jgħidulhom inside jokes li ħobb nagħmilhom ukoll li most inside jokes mhux ħajfhmuhom in-nies ta' madwarek ikunu ċajt li jkunu between a group of 10 people, whatever. Imma ma tkunx taf, xi kultant toħloq meme li tolqot ħafna nies li laqqas tistenna li tolqot. U daw fejn tixxerjhom inti biex in-nies jarawhom? YouTube biss? YouTube. X'in toħloq meme? Hemm xi kwoti li tittilħaq kull ġimgħa pereżempju jew kull xahar? Mela, issa ovvjament jiena kif bdejt bħala hobby. Mbagħad complete fuq other platforms fej pereżempju kelli klijenta tiegħi li kienet tixtieq tagħmel advert imma in a meme-ish way li kelli bżonn nolħoq dak il-traction kollu. Li dak il-tip ta' sitwazzjonijiet kelli bżonn nilħaq kwota ta' views, ta' impressions, ta' clicks, ta' likes. Issa allura is-segwaċi ġi dawk li jaraw il-memes, kif jgħinu biex tagħmel il-flus minn fuq il-memes allura? Mela, Ġifieri iktar kemm jarawk pereżempju tagħlaq flus? Alright, ħan nispjegalek il-proċess. Il-proċess kif jibda hekk hemm xi ħaġa f'YouTube li jgħidu CPM. Clicks per impressions, per 1000 impressions. Issa, kull 1000 impression, CPM tiegħi kienet €1. Sewa, issa li kif tibda inti bekk ħadd tixtieq tibda tagħmel memes fuq YouTube titolħoq l-ewwel tikollok 1000 subscribers plus 4000 hours of viewed time. Meta tolħoq dak il-requirements tista' tapplika l-AdSense li f'dan l-AdSense tista' jibda jkollok il-ads fil-YouTube stess, il-video stess. U mbagħad meta nolħoq every 1000 views li jkolli naqla €1. L-aħħar mistoqsija x'wasalna fl-aħħar. Huwa worth it li tagħmel dax-xogħol għall-paga? Worth it għall-xogħol għall-paga? Le, mhijiex worth it. Imma jekk inti vera tħobb il-gost u tixtieq tagħmilhom, hemm ħafna creators li anke huma Maltin li jagħmluha għall-xogħol u jagħmluha għall-paga. Fisser jekk if you're creative and you're not innovative, you will do it. Owen, ringrazzjak ħafna tal dak l-insights, dawk is-sem illi qsamt magħna illum fil-programm Int min Int, artist illi smajna minn fommu kif joħloq dawn il-memes
għall-flus, għall-profitt. Issa ngħaddu għall-logħba fejn ħadd ingħaqad miegħi u flimkien ħanażlu minn dawn l-artisti milli ħajkonna hawnhekk fl-studios se joħolqu l-aħjar mim skont il-ġudizzju tiegħek u tal-kollega tiegħek li kien hawn qablek. Ibqgħu magħna. Lura għal-programm Int min Int u issa nilqgħu l-kontestanti tagħna l-Jasmin Mifsud, lil Cesco De Bono u lil Pablo Vassallo fejn din il-parti ħannaraw kemm intom kapaċi tikkreaw meme. Ħajkolkom meme bla caption ħatarawha fuq il-monitors u intom tridu tiktbu caption fuq il-boards li għandkom hemmhekk ipprovduti lilkom. Imbagħad l-esperti Owen u Jack se jtukom il-punti fuq liema meme oġbitom l-iktar biex ngħidu hekk. Mela, merħba, nibdew. Naraw flimkien l-ewwel meme. Naraw il-kontestanti hemmhekk jiktbu l-kummenti tagħhom mal-meme u x'inhi lestu ħajkunu ġudikati u jingħataw punteġġ mill-esperti tagħna hawnhekk. Naraw il-meme il-ġdid, l-ewwel meme. Alright, il-kontestanti jidher li lesti mela Jasmin fidejk. Van tar-rabiex is-suq fi triq dejqa. Cesco? Jien mhux student. Alright. Pablo? Studenti jistennew il-marki jiġru wara teachers. Owen, Jack, fidejkom. Nibda jien. Jien nolqot liktar lejn Pablo, separa minn Relatable. relatable ekku, dik il-kelma. Tassoċjaw likom Ekku. Jien iktar kostuma ta' Cesco għax niftakar meta kont għadni ħajjer jien il-ħin kollu flus xej, stajpi mill-ewwel kienet toħroġ u xej kelli iktar. Punt għal Cesco u punt għal Pablo, naqblu? Ekku. Tajjeb wis, naraw flimkien it-tieni meme. Kontestanti hemmhekk qed jaraw il-meme fuq il-monitors u qed jiktbu l-ħsibijiet tagħhom dwar dik il-meme. Nfakkarkom illi xin jiktbu il-meme ħajkunu qed jingħataw punteġġ mill-esperti tal-memes, il-meme creators li joħolqu l-memes. Okay? Mela. Jidher li kulħadd lest, nibdew b'Jasmin. Meta tkun lactose intolerant u jitfawlek ħalib normali fil-kafe minflok ħalib lactose. Cesco? Meta trid mur MCAS mosta imma hemm inċiġġeġ roundabout. Pablo? Traffic, Meta tordna li kellu jasar kisa, l-arħaġa. L-arħaj, u żgur l-arħaj. Jiena I relate more meta jiġi hekk iħossni meta jkolli li kell kiesaħ fisser il-punt tiegħi għal Pablo. Jien ħabba l-fat li lactose intolerant u dejjem nħossa di xkultant barra. Ħanati għal-Jasmin. ħadd ma jħu pixir xaġek. L-arħaġa. L-ħaġa. L-arħaġa. Mek qed naraw kif sa issa sattini mim Pablo qiegħed jirbaħ din il-kompetizzjoni, insegwu flimkien it-tielet mim. Mek qed naraw karattru milli huwa popolari ħanajdu hekk fi snin design speċjalment u żmien 2000 fi snin 2000 ukoll. U l-kontestanti tagħna qed jiktbu mim biex mbagħad jikkomunikawha mal-esperti tal-memes mal-meme creators sabiex ituhom il-punteġġ skont dak li jaħsbu li huwa l-aħjar meme. Okay? Jidher illi lesti mela Jasmin mill-ġdid nibdew bik. Meta tibgħat email lill-Mcast u jirrisponduk mal-ewwel. Alright, Cesco? Meta tara parking ġos lejna. Għandu meme ukoll. Ġa meme ukoll. Meta jaslu l-marki wara l-ewwel semester. X'taħsbu? Rari biex issib parking islima. Fisser nassa nifhem dik il-loġieħ. Nat il-point tiegħi il-Cesco. Jack? Mela, jien ukoll għandi dik id-diffiċli, diffiċli biex issib parking ta' sliema u għamilt xkultant nofsija ndur l-istess postijiet biex l-inqas nsib waħda. So jien l-istess ħaġa l-Cesco nagħtiha. Cesco mela proset, ma kemm importanti wkoll li innaqsu traffiku billi nużaw il-buses u Ma si parking, si parking. Jiena l-ewwel wieħed. Mela, ngħaddu għar-raba' mim.
fejn mill-ġdid il-kontestanta jkunu jaraw hemmhekk mim popolari immens anke fuq il-medja soċjali illi tingħata bixriet differenti minn persuni differenti li dwarha ħajkdbu wkoll il-kontestanti u il-meme creators se jagħtu il-punteġġ tagħhom skont dak illi jidrilhom illi huwa xieraq. Naraw il-meme mill-ġdid qabel ngħaddu għall-kummenti. Emmi, il-meme, dik it-tarbija determinata. Kada l-aħħar ftit għal-Jasmin. Tidejk Jasmin, ġdid? Meta jiena xrekt mis-sodda wara St. Patrick's. Good job. Ċesko Għandu ġib 50 eżatt fuq Simon. u tgħaddi. 50 eżatt. Bizbrix. Kaxkar, kif ngħidu. Pablo. L-istudenti jġildu għal-marki. Jkollok bżonn l-aħħar marka biex tgħaddi. Il-marki, l-eżamijiet u ċ-ċelebrazzjonijiet ta' San Patrizju. Nibda jien? Ibdint. Jien nista' ngħid bil-konfidenza il-mim bleżat kif tkun jien wara St. Patrick's, ġifieri dejja nagħti l-Jasmin jiena. Il-marki, Pablo, dik il-mim. Tiġomni ħafna. Sewa. Punt tal-Jasmin u punt tal-Pablo ħanaddu għal-ħames u l-aħħar meme li tista' tkun determinanti għal min ħajirbaħ din il-kompetizzjoni. Qed narawha flimkien hemmhekk dal-kartun ukoll popolari fi snin design tal-familja Simpson. Il-kontestanti hemmhekk qed jiktbu x'jaħsbu dwar dik il-meme u ovvjament l-esperti mbagħad se jagħtu l-opinjoni tagħhom dwar il-punteġġ li jista' jkun determinanti għal min jirbaħ din il-kompetizzjoni. Pablo. Naraw il-meme il-ġdid, sakemm Pablo inissel jikteb l-aħħar kelmtejn tiegħu dwar din il-meme. Okay, mela Jasmin. Error 404, no future found. Ċesko. Bla xogħol u bla flus. Pablo. Ħajaslu l-marki. Xi darba. Ekki, fortune cookie. L-aħħar meme di. Ekku. Jiena nagħti l-punt tiegħi il-Jasmin. Okay, mela qabel qed indru kollha kemm. Eżatt kollha dradi kollox fuq ġi. Kollox fuqek. Diffiċli kulħadd għandu xi ħaġa tajjeb hawnhekk tgħidilkom bid-dritt xi ħaġa relatable għalija u ħafna żgħażagħ tas-suq. Naħseb ħanatija il-Ċesko ħabba l-fatt li jinkontak il-punt f'ħajti literalment hekk kont naħseb. Grazzi, mela Ċesko huwa r-rebbiet tal-kompetizzjoni, proset Ċesko, well done. Rajna kif il-meme creators taw il-punteġġi tagħhom skont dak li kitbu il-kontestanti hawnhekk u r-rebbieħ huwa Ċesko De Bono. Nirringrazzawkom li naqattu umana u bekk qabel nagħlqu il-programm ħansegwu filmat tal-aħħar fejn ħannaraw diversi reazzjonijiet għal diversi memes li jiġru hemm barra fuq is-social media. Naraw flimkien. Illum ħanarukom sensiela ta' memes li ġew magħżula mill-produzzjoni tagħna. Wara se tgħidulna r-reazzjonijiet tagħkom, dak li oġobkom u dak li ma ġobkomx, kif ukoll nifhmu x'appella l-grupp tal-età tagħkom. Let's get it. All right. Bro, come over here. Check out my new shoes. They're the brand new 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, buckle some more. 5, 6, Nike kicks. I'm sorry. That is so fire. Bella. I love y'all. I'm gonna go up on the look. Dik ma fimtix. Yeah, that's the kind of thing I would say to my big brother. That's fantastic. Give it a 10. Għax jiena personi li vera nħobb il-Marvel.
Di ta' Chicken Avengers dik 10 out of 10 ikoġbitni minn. Naħseb rajt il-trailer ġdid ta' Gladiator 2. It was pretty funny. I like that one. Għalija dan huwa taċċajt, you know, I find humor in it, so. I mean, jien iktar li preferi affarijiet li like jew marru direzzjoni li ma taħsibx, jew kella just dawk really short clips li just ikun hemm xi sound like randomly. Koretek. 3 out of 5 hija. Kien hemm tnejn ma fimtomx. Jista' jkun forsi jiena xieħ jew xi ħaġa xi nara ikbar minn ma nidirx nidher vera sabiħ hekk u ħelu żgħir. U b'dak is-servizz pjuttost umoristiku ntemmu hawnhekk il-programm Int min Int fejn rajna l-Ċesko joħroġ bħala ir-rebbieħ tal-programm Int min Int mill-esperti u mill-creators tal-memes. Grazzi lilkom li kontu magħna u nsemmilkom. Grazzi lil Exotic u Kallus Garden Center għal-regali. Ħsib stampat għall-għajnuna fis-set. Elegance by Karen għal-makeup. Pane epekkati u Pizza Hut għall-ikel.